Tnieda l-proġett One Device per Child, investiment ta' 54 miljun euro kofinanzjat minn Malta u fondi Ewropej li se jwassal biex kull student mis-7 sena sa' 9 sena jingħata laptop ġdid. Din is-sena biss se jibbenefikaw minn din l-inizjattiva madwar 12,000 student. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima fisser din l-inizjattiva bħala pass li se jkompli trasforma l-edukazzjoni f'Għawdex u Malta. Żied li din l-għodda se toħloq ambjent ta' tagħlim inklusiv, interattiv u innovattiv li jagħti lil kull student l-opportunità li jirnexxi f'dinja diġitali. U allura ħajkollhom sistema li permezz tagħha jkun hemm filtering tal-liema sites wieħed jista' jaċċessa u menu. Fl-istess nifs tajb wieħed isemmi wkoll li l-edukaturi ħajnataw propju t-taħriġ kollu neċessarju sabiex ikun hemm l-arfien sħiħ ta' kif wieħed jimmassimizza l-użi varji illi huma marbuta propju ma' din it-teknoloġija, teknoloġija li issa ħatkun tista' tintuża mit-tfal kollha fl-iskejjel statali tal-Knisja u anke indipendenti irrelevanti mill-background soċjali tagħhom. Id-direttura l-Litterizmu Diġitali fih dan il-Ministeru tal-Edukazzjoni Nila Tart tkellem dwar il-kontenut diġitali għal kull suġġett disponibbli fuq il-laptops. L-istudenti u l-allima għandhom l-aċċess biex jaraw kontenut tal-suġġetti kollha, ġifieri qed nitkellem fuq il-matematika, l-Malti. Żied jingħad li l-inizjattiva għandha lan li jittejjeb l-aċċess għall-edukazzjoni kemm fl-iskola u kemm id-dar, tippromovi tagħlim inklusiv u ta' kwalità għolja u x'inhu l-isfond jew l-abbiltajiet tal-istudent u tnaqqas ir-rata ta' studenti li ħallu l-iskola kmieni permezz ta' tisħiħ tal-ħiliet diġitali tagħhom. Il-Ministru għall-Fondi Ewropej u l-implementazzjoni tal-programm elettorali Stefan Zrinzo Azzopardi qal li dan il-proġett juri kif Malta qed tuża baqa' l-appoġġ tal-Unjoni Ewropea biex tinvesti fil-ġejjieni tat-tfal u żgħażagħ tagħha. Żied li l-Fond Soċjali Ewropew Plus qed iwassal għal ambjent edukattiv aktar modern u inklusiv li mhux biss jipprovdi tagħmir iżda jsaħħaħ ukoll il-ħiliet diġitali u l-opportunitajiet għal kull student.